Mumenti wara li ħarġet l-aħbar li l-Pulizija Maltija għandha fidejat minn Maltin brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kienu bosta l-aġenziji tal-aħbarijiet minn madwar id-dinja li rapportaw dwar dan. Rapporti li bi prominenza kwotaw li l-Prim Ministru Joseph Muscat f'dak li qal f'Kastilja u notaw ħidmet il-Pulizija Maltija u l-impenn tal-Gvern Malti biex dan il-każ jissolva. Fost tal-ewwel kien hemm il-BBC li bit-titlu Malta Arrests 8 over Blogger Murder irrapportat kif il-Pulizija Maltija arrestat 8 persuni brabta mal-qtil b'karozza bomba tal-blogger Daphne Caruana Galizia. Semmit ukoll il-1,000,000 reward li joffra l-Gvern Malti lil min jagħti informazzjoni li twassal biex jinqabdu l-imħuħ wara l-qtil brutali. Il-BBC notat ukoll il-fatt li l-Gvern Malti talab l-għajnuna ta' esperti internazzjonali bħall-FBI biex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Is-CNN innotat l-aġġornament li għamel il-Prim Ministru mumenti wara fuq Twitter fejn ħabbar li l-ammont ta' persuni arrestati tela għal 10. Kwotat li l-Prim Ministru jgħid li l-awtoritajiet għandhom is-sitwazzjoni taħt kontroll f'operazzjoni li bdiet minn kmieni filgħodu. L-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters irrimarkat kif finqas minn xarejn wara d-delitt qed jinżammu arrestati persuni li issa għandhom 48 siegħa ċans biex ikunu interrogati. L-istess dettalji kienu rapportati f'The Guardian li tat sfond u fakret fid-dettalji tal-każ. Il-Euronews irrapportaw li l-Pulizija Maltija għandu f'idejhom 10 suspettati finqas minn xarejn minn meta Caruana Galizia inqatlet f'karozza bomba. Inkludew ukoll it-tweets tal-Gvern Malti li kwotat li l-Prim Ministru jgħid li wara l-konferenza f'Kastilja kienu arrestati 2 persuni oħra. Ma dawn ingħaqdu bosta aġenziji tal-aħbarijiet Taljani bħal Rai, Il-Messaġġero, La Press u Repubblika li fl-aħħar ġimgħat irrapportaw b'mod estensiv dwar il-qtil ta' Caruana Galizia.